Inti qabelkom ħallinniet. Nsalmulkom, sinjuri, u nilqawkom għal shooter u jekk taraw xi ħaġa interessanti. Ejja. Ibatu hawnhekk kif għamilt jien. Xrajt interessanti. Dit-tatu, u selmu nis tat-tatu u tabla tatu wkoll, Majone, su, Tajba, taf xogħol ma s'issa. Il-ketchup fuq naħa l-oħra, Tiju tajba li, tajba, nitħajr namel ketchup majonez, s-salsa ġandi. Kemm inti rud? Rud ta' vera. U jħad naraw hekk ix legali jew illegali, taf min? Ma nafx. Mal-furbal. Number 1. Huwa legali li tagħmel attenti mu ġewwa darek imma jarawk minn barra. Daqsek jaħdu pjaċej, daw. Ma nagħmel dak l-affarijiet. Alright. Għakken kuwad nekkomilja ma ma nisleħ, u naraw l-nies. Jena lejja leħu. Mhux legali ma tistax tagħmel. Mżgur, U inti x'taħseb? Ma tistax tagħmelu. Xkun id-dar u għat jarawk. Legali, u Illegali? Illegali. Illegali. Iġviri inti biex tagħmel affarijiet inti mi ġewwa darek, titalaq il-portieri, twi. Mux jekku, minn ħajkun jafon bad. Ma nafx mela inni nagħmilha din il-biċċa tax-xogħol illegali jena. Leo, Mhux legali. affarijiet sew ħanajtek. Iġviri ġo darek mhux affarijiet sew. Fej ma jidirx. Fejn ma jidirx Fejn ma tittaqti jidirx. ġviri La, talaq mhux il-portieri. Inti talaqhom il-portieri. Jew. Le, Ma le. ma nidirx. ċara, għax nibda nalaqom mela l-portieri, għax qed nagħmel affarijiet illegali. Dak kollu li joffendi il-moral li mġiba xirqa jew id-diċenza tal-pubbliku huwa illegali u dan jgħidu il-kodiċi kriminali fil-liġijiet ta' Malta. Wieħed importanti li dejjem jieħu ħsieb is-soċjetà ta' madwarna għax hija responsabilità tagħna mhux hekk. U minn dil-ġimgħa, sinjuri, ħanibdew rokna ġdida f'shooter. X'inhi? Il-logħba tal-koppji fejn ħammorru. U nrebħu rigali lil-koppji, tajjeb. U kif ħakun taf li huma kopji? Kont induna, nsiru nafu. Mur għamel wieħed nitħalli mbagħad nara. Follow my lead. Okay. Jismek inti? Ġenju, hej. Ġenju, issa qed tħossess ħana. ċajta ġretaddi. U inti x'jismek? Carmen. Carmen, qed nieħu pjaċir, ejja naqrara, qed iżommu jdej xulxin ġifieri kemm ilkom flimkien intom? 42 sena miż-żewġin. 42 sena biż-żewġin. U fejn kont intqajt magħha? Jaw, il-ħamru. Il-ħamru stess? Mela dejjem tilajnu niżlin il-ħamru. Isma' drajtu lil xulxin f'daw 42 sena? Iva ta' Toqgħodu minn xulxin? le. Le. Tafu ħafna lil xulxin? Iva. Kieku kelli ngħidlek ġen, inti tafa iktar jew i tafek iktar lilek? Naħseb li it-tnejn ma' kull xulx nisabaw. Tajjeb, mela ersaq lem, ħansaqsik xi ħaġa, ersaq iktar il-bot, ġen. X'inhi l-iktar ħaġa li jħobb mill-ikel li sejjar lu inti? Aġin. Ma biex. Aġin bil-kollox bil. Ġenjo, l-iktar ħaġa illi l-mara sajjar lek u tuħu pjaċir biex x'inhi? La ġen preferu. U biex. Blejkun. Mex problema. La wala ġin. Mela l-verità mhux għax kapaċi l-mara, għax tħobb la ġin. Le, kapaċi l-mara. Emmek għanna naqra problema ġili tajt lix ħansa, jena da sejra ġin, tajt l-inti dajja maġi. Kull ma tantx inħobbu jilla. Xi ħaġa ħelwa għal kopja ħelwa. Tajjeb, nistanna naqwa waħda. Komplu ħobbu lil xulxin għax eżempju kbir tagħtu. Thank you. U dik kienet il-logħba tal-kopji. ċeġmiel. Rosa, inizjattiva vera sabiħa. Aħna f'dan il-programm qed nippruvaw inżidu l-imħabba f'dan il-programm. U sabiħ. Dal-pajis, dal-pajis. Għandek raġun. U programm li jżid l-imħabba fil-pajjiż. Sewa, kaħjar. U kemm huwa sabiħ li f'dik serjetà u indiketa u dik l-imħabba kollha. Ħadna biħsib ta'. Għala. L-imħabba vera hija illi l-partner tiegħek tkun tixtieq l-aħħar ċibsa u t-tiela. Alla volja fil-fond ta' qalbek ma tkunx tixtieq. Ma tafhi ma ħobbix mela? Għala. Ma xi qatt ma ġadira ħaġa.